Il-popolazzjoni Maltija nefqet mal-128 miljun euro f'lob u lotteriji matul l-2017. Din iż-żieda ta' madwar 3 miljun euro jew 2.3% fuq l-2015. Dan ħareġ minn studju kkummissjonat mill-Awtorità għall-Logħob u l-Lotteriji sabiex toħroġ stampa ċara dwar ix-xejriet tal-pubbliku Malti fil-qasam tal-logħob u l-lotteriji. Mill-istudju joħroġ li bħala medja din in-nefqa tammont tal madwar 2.6% tal-budget annwali tal-familji. Ftit anqas minn 187,000 persuna jew kważi 53% tal-popolazzjoni li legalment tista' tipparteċipa f'lotteriji huma stmati li jonfqu mal-11 euro u 30 ċentesmu fil-ġimgħa. Iktar minn nofs il-ġugaturi ma jilagħbux aktar minn 2% tal-introjtu tagħhom fuq logħob tal-azzard. Minnaħa l-oħra, madwar 8% tal-ġugaturi jonfqu aktar minn 10% ta' dħul tagħhom fuq logħob tal-azzard. Mill-istħarriġ joħroġ ukoll li bejn 1 u 2% ta' dawk intervistati irrappurtaw effetti ħżiena fuq l-istil ta' ħajja tagħhom bħala riżultat tal-logħob. Il-maġġoranza kbira tan-nefqa madwar 73% tmur fuq il-lotteriji nazzjonali. Minnaħa l-oħra, ir-remote gaming għalkemm qed jikber xorta waħda għadu persentaġġ minimu ta' 3%. L-24% l-oħra huma żjajjar fl-4 kazinos liċenzjati f'Malta, żjajjar fi 52 gaming parlors, logħob tat-tombla u logħob organizzat bejn il-ħbieb waqt attivitajiet soċjali. Waqt il-ħin tal-mistoqsijiet l-ekonomista Gordon Cordina qal li l-istħarriġ ma kkonsidrax il-logħob tal-azzard illegali u qal li din hija realtà iżda għall-awtorità tal-logħob u l-lotteriji din hija materja ta' infurzar tal-liġi.